Ġieli jkun hemm każijiet fejn daw jenna fħadu l-ayahuasca u. Definitely bħal kwalunkwe ħaġa oħra iwa. L-għanet daw l-affajt mish tajbin għal kulħadd. I mean, hemm ċertu responsabilta f'min jagħmel f'min jħostja li jrid jara naqra l-persuna fejn tkun qiegħda hawn min ġiġa għandu ikollu jgħix on a certain level of psychosis. But he's functioning in society, but on a certain level of psychosis. Issa jekk ħajjuħu daw kind of not mhux daw sustanzi biss, ma speċjalment daw is-sustanzi, il-psychosis ħajġibu on the surface. U ħajibda jgħixha, but it's quite unnerving. U ġili l-tqajt ma' nies li ġew. Rajta, I mean, kont hemmhekk, rajta, u hemm miċir minnhom fej anka documented ma joħorġux minna. Jew idumu biex joħorġu minna. Letteralment megalomania. Tant jitlu f'dak l-ispazju ta' oneness li huma jaħsbu li tiġi twisted version tiġi li jiena Alla, ma Alla kompletament li jiena tinġalek tiċċaqlu dawk l-affarijiet hekk. Li qed inġal isħab iċċaqal u li qed inġal ix-xemx tiela. F'dak il-livell ta' megalomania, psychosis. Wow. It's troubling, I mean, it's more troubling li f'min inti qed tafda li ħatidħol f'dak l-ispazju fej vulnerable space for healing. Hemm dawk in-nies daw il-guides li jagħmlu għal kulħadd. Mingħajr ma janalizzaw jekk hux tajjeb għalihom. Mingħajr ma janalizzaw, mingħajr ma jkun hemm dak il-feeling qabel jew min jiġi. U naf jiġifieri fej jagħmlu ċerimonja, joħroġ biss psychosis u wara ftit jaf induna li all right, nafu issa. Wara ċertu xhur jerġgħu jaċċettawh. Jerġgħu jagħmlu titkun and this daw irresponsabbli daw it-tip ta' nies huma li qed jitfgħu iktar biża' hemm barra u iktar label negattiva fuq daw l-affarijiet. Allura speċna kif tista' tevita il-malpractice għax biex ta' inti qed tmur l-Ekwador. Kif tista' tevita xi tkun taf fuq mhux f'daw l-affarijiet. Ir-responsabilità ma fuq l-individwu, inti taħseb li l-responsabilità taqa' fuq l-individwu li ħajmur għall-esperjenza jew l-individwu li qed imexxi l-esperjenza. Kemm il-darba kellna każijiet li nisimaw li abbati ġi stuprat mill-qassis li teacher abbuża mit-tfal li taw l-affarijiet li tabib ħa over. Kien hemm dak il-pulizija li abbuża mill-pożizzjoni brutalizza l-ġaħat. Daw l-istess l-istess ħaġa taf kif. L-istess ħaġa. Mhix xi ħaġa di ta' daw iċ-ċirk li biss. U ma n-nies ħżiena li jinfiltraw. U ma n-nies, attitudni. Ma taħseb li għamlu l-esperjenzi li rajt inti kienu taħseb volontari jew sempliċement m'hemmx biżejjed tħarriġ dwar għall-biċċa tax-xogħol. Bħalma tipo tgħid kelma rajt meta għedlek ċertu affarijiet ta' responsabilità li anke meta kont fid-dob kienet qiegħda hemmhekk. Jiena ggerjat b'dak il-mod ta' integrità. Hekk ggerjat, dik in-natura tiegħi minni. U nibqa' mingħajr ma rrid għax jekk minni hekk, in-natura tiegħi hekk ħanibqa' nekti hekk ħanibqa' ngħix ħajti. Hemm ċertu nies li għadhom ma ggerjawx dik l-integrità. U meta jieħdu daw il-pożizzjonijiet, dik hekk tkun dak li ħajtfgħu il-barra. Inti qed tgħid xaman, siġifieri. Xaman, stobba, sorijiet, assisin, whatever. Jekk ikun hemm minnu qas ta' integrità, dak li ħajoħroġ abbuż.